كيف تحسك سالي؟ كلك البيدي البيرة هوش مش السولتم؟ شايش دي؟ تستسبي قالي أكتر ممشي زي تشيزي اين بروفو نصبو فلافاريت اللي تستطعمل؟ تايد لشي؟ ديني هايتي فلوتا ما سالي قتلك تايد لشي؟ ما بقى شي؟ الشي صار كله شالية إيفا ككل بيرة هلا 17 سنة نشتقنا نرجع نعيشو نشتقنا نرجع نبدأ من بدونات نكتب الستوريات ياي متيهور كم نشتق لي يجي كل الشانس نبني ونبيانا هايتي من جديد اك بهالبلوك سامتا كون نزار يتجارفو ونرجع نبنوه ما يجبونيش نوقعو كله شو نرجع ونطوال بني ما مشين يين الساس بيشال الهين تلفت اللعبة بقيتلو رو مستنيني هات امنت لا انت قطادك في الشانس قدك في الهين تعمل شهاجة فرس يسا مفشول مكسر مهوت وحدك نستنى في مكين الزيسا تشانس لي انت فهم مش يفموك بس لي انت سيرفا مش يهارسو ليك بس وتكون عقلي عليك النفسك كلش بدا من رجال الفاموس لابتوب اللي تان كنت اني نستنى امي تطولي بالبطو الكونديسيوني ننزح سوو بقال كنت اني نوز هالموبايل ومش سيرا ما نفش نوزع اللابتوب سو قلو الابديتا ما منش بروفايل فوق الفيسبوك عش كنت عدني سايرا مسمى كنت بسات بيش نلاقي 13 ما كم سر الدوم تسمع لصحابك يدو اللي يعملو بروفايل واللي تايش كم تيعملو هبيب ويكلمو هم سوبين قمنت بحالهم وكريات لوي بروفايل تياي افتكر تشارل لوي رترات اللي تلايت كن رترات القلبي هفنا في جنين تهديني الدار بالقادة فوق باندلة بالدو الشمس نزلة فوق وجهي وبتبسيمة ما تبنجهيش عينيا جولق وبدموه تدخ اللي كنت تنفقع وشاري تير مزفة الريح كن إيسو مان تستطين كنت هدي طولي ريشن حبيبة كبيرة تياي وقت واحدة من هار جد زار تانا تاكل يوم رترات سمبليشي بهلويش تاكل يوم إزدبر اسبسيوني من الإزبا الرترات ملقاتش لي لبس كيف تلايتو ديت نرجي في الكومنت يبدو يستدو اللايكس تتفلا اللي كنت تيش كم هاد غوست كنت إسنر باحتش بريميو جيت لو إفشي كونكورس الكومنت يبدو يجبوني والمرال بدا تيلا ديت نسكوب رسابيه تال فيسبو ومن رترات ويهت دو تلاين وهرين ومبات بات تدراوه لكل متان كون برا نهو رترات كم نفلا وداك لي يجي لسبح انت لهم فوق الباجنة تياي Anka jistess kon sorpriza b'dan id-don li kelli fir-ritratti. Kont niġi naturali u l-kamera kienet isaħbiba tiegħi li mingħajra ma ngħaddix. Ma nixxi ngħidu, il-kummenti ma naqsux. Iħbi bdejt inżidhom kuljum u bħal sħabi kelli s-subien jiġru warajja. Istraselli x'kur ritrat tella? Verfa' eh? Thanks, hi! Pero Sally, kuħat iktibla ku jizidlak il-likes. Isma bilħaq, Kevin għallet biex taġi għal lista ta' kbir. Edi aħta għalli li għamillak request. Għax mun kux nishtiqna djelin minn ma nafx. U weja, tkun xnerta, mela se jiklok jew. Le, ma għankom miju, wessidni. U għaj ma li Kevin nafuq ta' miju xie kriminal. U għi, bassa fil-kasna ċetta request jew. Tuqqani xaċċaj, ta' xa t-rissi għanejle. Ma mux għasib, ma jafxu għassal messaċ. U minem, komplet l-istoria tijaj fuq il-Facebook. Kevin ma kienx l-ewwel u l-aħħar ġuf niżitt ma nista' tal-ħbieb. Il-bieb komplew jiżdiedu u magħhom doġina kal-ħarġiet, iġġonet barra ma' gruppi ta' nies li konna fhom biżmont virtwali. Doġin id-dejt ukoll u jkollin ammetti li sirt popolari mhux ħażin. S'hawnhekk kien kollox wart użar u l-ħajja kienet tidher sabiħa u l-avventuri li ġġib magħha kienu jagħmlu għażiet interessanti. Sakemm ġrat avventura waħda. Li bidlet kollox. Ma kelli xie sejġri, għax kieku kon niddeċidi mod ieħor. Iżda minn wara l-iskrin tal-laptop, l-affarijiet isiru xort oħra. Xi ħabiba minn istatwila li kelli, kienet ħabiba ma' wieħed li sem ta' Troy. Ma rajt l-ebda ritratt tiegħu. Iżda kellu ħafna stampi ħelwin tani ma niċkejkna. Kollha friħ ġri wiżar qishom blalen tat-tajjar. Li le s-sofor u papri xkejkna. Jiġru għara xarġin. Miftit li kon naf, l-da Troy tajtu bħala ġuvni sensittiv, kwiet, ġentili, u fuq kollox iħobb l-annimali.
ma nafx minn fejn ġibta din l-informazzjoni kollha. Iżda moħħi, hekk qalli. Għal darba oħra, anqas biss tħajjart insir nafu. Ibattu żittu bħala ħabib mill-ewwel. Lakin ħabib ta' Mandy, melluha tiegħi wkoll, u qbadna niċċettjaw ta' spiss. Hi, Troy. Hello, Pupa. Tiħlew il-pics li għandek? Joġbu? Dawk l-annimali kollha tiegħi? Bis-serjetà? Illa, ah, xieħlew. Mara kemm għandek dar kbira biex iżżomm dawk il-klib ta' tisnik u papri. Da' żgur, għandna għalqa kbira mal-villa, pool u barbecue area. Wow. Mela, mela. U Mandy ġieri ġiet għandek? Mandy? Iva, Mandy James. Hi kienet friend miegħek l-ewwel, mbagħad sirt nafek jien. Le, qatt ma ġiet. U Lili tistedinni? Biex tara Lili jew l-annimali? L-annimali l-ewwel, għax iggustajthom. Taqshekk? U le, anke Lilek hux. Tajjeb hekk. Nieħu gost bik żgur. U Lili ma trix tarani? Milli qed nara mir-ritratti, tfajla tal-ġen ħanejdlek. Aħseb wara fir-realtà. U int meta se turini xi ritrattija? Naqtek ġuvni gustus u ġentili. Donnok m'għandekx bżonn ritrattijaj, għax tiġandu ngħid xien. Isma, kemm għandek żmien? Forsi nafek. 17. Lele ma naħsibx nafu lil xulxin. Immissa nistgħu nsiru nafu lil xulxin jistgħu. Mela, mhux għalhekk qegħdin hawn? Da żgur. Jew għalhekk kont hemm biex insiru nafu lil xulxin. Jien ftaħt il-kotba kollha ta' ħajt miegħu. U dejjem jisma? U jagħtini l-parir u jipprova jigwidani. Għalkemm kien biss l sin ikbar minni, kellu maturità kbira. Kien jaf jitkellem u jaf jikbidani sew. Għalkemm wiċċu qatt ma rajtu, kont inħossni viċin tiegħu ħafna. Ġieli preferejt li nibqa' ġewwa ma noħroġ ma' sħabi tal-iskola. Biex nibqa' nkellmu, kien tassew ġentili u kellu mod kif iġen inħossni tajba, kont lesta ngħidu kollox u nagħmel kollox għalih. Ilek ma tibatlix ritratt qalbi. Il-bieraħ batlek wieħed, ma tiftakarx. Kont qiegħda fuq is-sodda nisma' d-diski. Jien qed ngħidlek ritratt sabiħ ħafna. Kif? L-aktar ritratt sexy li għandek. Ma nafx jekk għandix. Mhux tieħu wieħed malajr. Ejja, ma tridx tini rigal? Rigal? Tal-birthday. Mela llum, kif ma nafx? Ma ridx li jkun jaf kulħadd. Idejquni l-kummenti fil-vojt. X'se tagħmel? Mela nagħtik rigal. Ħaqek naħseb, għax veru tkun hemm għalija. Se nieħdu mela. Stenna, ngħidlek jien kif. La għandek il-birthday, nħalli f'idejk. Isma' nisew, għal li m'hemm ħadd f'idejk ta'. U le, jien dejjem waħdi. Qatt ma jkun hawn ħadd, se tgħidli? Mela, nixtieqek. Marko jew ftit! Wasa tedna informazzjoni li rispett it-tifel tagħkom jien sabiet fuq l-internet. X'inhi serda? Dan mhux ritratt sabiħ wiesa, indiċenti. Issa spiċċajt idur fuq l-internet mingħajr kontroll, mal-virer ngħidu, jiġifieri huwa aċċessabbli għal kulħadd. Kif jista' jkun? Ma samux hekk. Jidher, it-tifla tagħkom bagħad dawn ir-ritratt li xi ħadd mod personali. Iżda mbagħad din ir-ritratt ġie mtella fuq l-internet mingħajr konsens tagħha. Nistgħu nkellmaw? Da żgur aħjar sejħna. Sali! Qadni niftakar il-ħin bleżatt. Is-sitta ta' filgħaxija. Ma stajx nemmen x'kienet jiġri. Xi ħaġa isa' mietet ġewwa fija. Ħassejtni bla saħħa. Ġismi kien iqisu biċċa ċarruta. Imma moħħi kellu veloċità qawwija. Beda jiġri ġiri li jabda saqajni u matna ma jistaw jiġru. Troy, ġif moħi mill-ewwel. Li lu kon battu r-ritratt. Miju biss ħassejtni kom dan għamel li għamilt. Mela għalek sparixxa? Mela għalek maħallef da traċċa tiegħu? Għalek wiċċu qatt ma rajtu? F'daqqa waħda, bdejt inwieġeb il-mistoqsijiet tal-passat. Nifittġu mistoqsijiet ġodda. Bdejt nifhem l-attitudni li kellu miegħi. Bdejt issaqsi dwar l-identità tiegħu. Sibt it-tifsiriet li kelli bżonn qabel u
tlift t-tweġibiet li rrit tissa. Min kien? Fej kien? X'kien? Li kieku l-bicċa baq il-bej faminti u l-pulizija mot immissa din il-ħagġa kienet saret kbira wis infirxa tizjet min liħsibt u mot ta' salant nis li ma tafx u mot jihur ta' salant persuni li jafuk studenti oħra, ġenituri u saħan sitra li ma kien waslu għom il-ritrat tijaj ma kellix kontrol ma stajt għamel xej l-affarijiet marru għallar meta dan il-ritrat beta bħal donnu jinġri warajja dejt naraħ kull imkien kien irħin kollu qdim għajnejja u kont inħoss li kull min qed jarani ma jarax lili iżżar il dak ir-ritratt jien ma bqajx neżisti ir-ritratt kien ħadli posti ma tistħix ja Pupa, hemm xi ritratt ieħor jew? Li kont nifluħok laqas mhux mid-dar. Mhux aħjar tratt wiċċek hekk jew bekk mhux wiċċek li sejt importanti. Ħallumni, ħallumni, ma għandix! Fej sejra! Mejn tistaħ bassa, għax ma tmux naqa' fejn x'imkien. Mur iċċekkja fil-lokal ta' rek issib xi buket fjuri. Jina qed nifhem x'inhi l-gravità tas-sitwazzjoni u nifhem li inkom ikkwetati. Aħna min-naħa tagħna qegħdin nagħmlu dak kollu li hu possibbli. Imma jekk inkom taħsbu li din hija soluzzjoni, konna nagħmlu wieħed kumbatt. Le, aħna nifhmu li intom qed tagħmlu dak kollu possibbli sur fil-lettin. Imma aħna nistħu li t-tifla għandha tiġi trasferita f'skol oħra, għalli terġa' tiġi f'tagħha. Għadek ma tafx kemm tkun ħażin. It-tifla marret lura f'kollox. Jina fatt, kellim da fjema għal-lima u koll u huma u koll għal-għuri, so li għaffariet u mux sejri kemma għan ixtiru u ħasra għal-għuri, so li din kien studenta vera tajba. Dak il-punt għana, t-tifla għanda bżon bidla biex tiġbuq sajra. Aħna għat ma s-sennejni għad il-bicċa ta' xol, imma x-fettilla ta' u l-issara x-ġara. Għan jilek x-namlu, t-inkwetaw xejn, niprofaw Namlu ħja li nistgħu nkun kif nimxu fuq dawn il-passi, issa d-deċiżjoni imma tinvidwa inkom fejn kien mat-tifla. Jiġifieri l-aħjar ħaġa li nagħmlu naħseb huwa li nkellmu daqsxejn ilha u mbagħad nimxew minn hemmhekk. Hekk ikol kun għalih hemm nista' nagħmluh minnhom għal-għadha jiġri. Ħanejlek, ikkellma ftit. L-aħjar li nagħmlu naħseb nsejħulhom nkunu nistgħu nitkellmu daqsxejn magħha. X'aħsbu. Ħanċempilha. Kellimna. Jew aħjar tkellmu. Ommi u missieri ma sur mast. Imma jien bil-kemm ftaħt ħalqi. Met ċejħ li fiva u le. Ma kont nifluħ ngħid ċej. Jew aktar minn hekk, ma kellix xi ngħid. X'etni ngħid? Kont sir tqisni ruħ, preżenza vojta, bla skop. Kulħadd jitkellem dwari, kulħadd ipaċpaċ, u ħadd ma jagħti każi veru. Jisom qed jitkellmu fuq xi karozza. Biċċa mara, jew xi oġġett ieħor. Li qiegħed hemm iżda mhux jisma', mhux iħoss. Anqas biss jindenjaw ruħhom jistaqsu x'qed inħoss. Ommi kienet ħaddita fuqha personali u minn hemm ditt maratona ta' biki u nikhet bla waqfien. Naħlef li ma kienx qed tibki lili fis-sura li kont, imma lilha nnifisha. Asħaba tax-xogħol se jgħidu biha, għax iġirien se jħarsulha b'dikra. Għax il-klijenti, għant il-hairdresser ta' dwifer, se jtaqtqu fuqha. Issir irid jgħinni, naħseb, imma ma kienx jittrattani aħjar minn problema tax-xogħol. Li jaqbel tiħwazzjoni malaj fuqha, issa, ħalli nfittxu neħilsu nagħmlu l-biċċa tax-xogħol li jmiss. Kont sirt peace għalija nnifsi. Ma kontx nifla ħinħares lejn il-mera, għax kont nara biss li żballi għamilt. Ġieli kont inqum billej maħsuda, beżzana. Għax kon nisma l-vuċijiet tal-istudenti tal-iskola jinċanfruni. Jgħaddu żmien bija, jwaqgħuni għaċċajt. Kont qed ngħix f'ħolma kera ħafna. Ma kellix lejn jew nar. Kienet miegħi l-ħin kollu.
kollox jista' jinbidel, kollox jista' jkun differenti. Minn barra kollox jista' jibdel. Iżda minn ġewwa jkun għadu ħassar. U ikrah, hekk kienet ħajti, sensiera ta' bidliet artifiċjali li ma waslu mkien. L-iskola tbidlet, l-ġuħ ma baqgħux l-istess, l-vuġijiet bidlu l-ħoss tagħhom, iżda l-ħarz baqa' ikrah. L-insulti baqgħu ġejjin. Forsi xortija ħażina, forsi komplejt niltaqam ma niskattivi. Iżda forsi bqajt nagħmel li żbalji wkoll. Anki jekk kelli ċans nibdel kollox għax kont fi skola ġdida, bħal dak nhar tal-logħba kastigi. Ejja dawwar Kevin, inti missek. Kif temna, kull kastig li nagħtaw irridu nagħmluh, ikun xi jkun. Mela xiex biex bħala ħal darba, kien il-kontak ta' dan kollu jaq. Min qed jitkellem, jien kelli nħorġ barra fil-kesħab fil-bikini. Mhux aħjar inkomplu nilagħbu milli se noqogħdu niddiskutu għax issa se taqbad taqbiżli, dawwar hemm. Ejja Marti, tija l-kastik. Tiha FIFA, ser titbus li Chris. U lex qed tibbinta. Jien bel sama għandek ma ngħidx li kulpa. Għaliex ftehna tittamela. Issa inti għedek tittinaqgħod magħna fil-grupp. No mira, tawa mhux taħseb li ma nax nitbawwek. Ela qalbi. Il-bewsa ma kienx bħal ta' Sleeping Beauty. Anzi, flok qajmitni mir-raqda u daħlitni f'realtà imlija ħolm sabiħ u romantiċiżmu. U friefet u fjuri, tħadd f'infern ieħor. Lil Chris, tint li xejn ikun nafu, u qajra kont kellimtu sa dakinhar. Għalija kien wieħed mill-klikka l-ġdida li kelli nibda nagħmilha magħha. B'xi mod, tint nibda nintogħġob mal-grupp. Għalhekk kont qed nagħmel minn kollox biex nidher ħelwa. Rid li jien ukoll inkun fil-grupp ta' ħbieb, mhux dejjem waħdi. Dejjem il-vittma tal-istudenti l-oħra. Kustedina li kienet qed tiġi, kull noħodha. Kull party, kull ħarġa, u kull okkażjoni biex inkun bħal bqija. Kont qed niblaħħa u ma nqis xejn. Meta Chris ħajjar inqatta' l-lejl għandu, ma ddejjaq xejn. Meta Marty u Kevin tagħmlu nifs minn dak li kien qed pejpu, ma rrifjutajx. Anzi, saqsejt għall-iżjed u kull meta kelli ċans nixrob xarba tajba, tħallġilha bir-ras. Bil-fors li ma żmien kellha tinqala xi ħaġa oħra, għax jien inħares lura, nirrealizza kemm kont qed nagħmel żbalji mingħajr ma ninduna. Jgħidu li xi ta' m'għandux ħalib, qatt ma fim ta' din qabel ma reġa' beda ġej kollox kontra. Xi nsibt l-istat li jgħid il-Facebook, reġgħu sar l-arma li l-ħin kollu tiġri warajja biex tagħmilli d-deni. Għamiltlek li ritratt ta' Chris li tefgħu stess. Kien ritratt tiegħu jippoża u jiftaħar bil-muskoli li kienet itella bit-training. Ħafna għamlu bħali. U kitbulu komment ukoll. Iżda jien spiċċajt il-bidma ta' men, tfajla tiegħu. Milli jidher, saret taf dik il-lejla tiegħu ta' Chris flimkien. U l-għada li kkummentajt fuq ir-ritratt ta' Chris, ġiet tas-sodisfazzjon. I? U l-grupp sew ta' tfajliet. Waslet dik ix-xadina, ejja ħnurija min jien issa. Attenta Melta, ma tmunx ittik xi xogħba sew, jew kollha xi jarma fuqha. Min? Dik isa l-aġba. Ejja law ħanu rik xiġri meta taqbad ma ġuventur ta' ħadd ieħor. Ħallini, ħallini, jien m'għamilt xejn. Ukoll se tilaba tal-qaddis issa, x'qed taħsibni lili, xi ċuċ noqgħod għal kollox. Qed lek jien m'għamilt xejn, ma nax fuq xi xed titkellem. Għaddaħħaqni issa, ilek titkien ħaġi, u lili qed taħsibni xi ċuċ noqgħod għal kollox. Ma xi xed titkellem fuq illak li għamiltlu l-bieraħ. Daqshekk biss għamilt miegħu. Tkun fiex tilaba tal-bilax kollha kemm aħna nafux inti. Din mhux int? Eh? Wieġeb, se tgħid issa. Dik logħba kienet. Saqsin il-Marty u lil Kevin. Dawk hemmhekk kienu. Ħaddaħħaqna issa. Ilek tibkien għal din u lili qed taħsibni xi bela. Noqgħod għal kollox. Wara li ma taħsibx li ma nafux għal xi ġejġa din l-iskola ta. U dan. Xi logħba oħra minn tiegħek. Dak minn fejn ġibtu? Id-dinja żgħira wisq bl-internet, naħseb se jkollok xi storja oħra xi tgħidilna sabiħa. Tijuli, tijuli! Użu jekk triks, imma biex kontak taqjad fuq l-internet. Jekk tistar kopji tiegħu se tagħmilhom. Nitolbok tijuli, dak mhux affari tagħkom. Ah, Użu hi, imissa affari ta' kulħadd. Issa li jagħti l-profile pic ta' Troy Stevens. Lajċeba tajba dakinhar, imma d-daqqiet anqas ħassejthom dak il-ħin.
Moħi ma kienx qed jaħseb fuq id-daqqiet, imma fuq kif dan iżista Troy reġa' tfaċċa. Ma kienx sparixxa, ma kienx ħallini kwieta, sal fejn reġa' ġi lura. X'i rid minn għandi? Illum nistgħu neġibha din il-mistoqsija. Rid ħaġa waħda. Rid ikissirni u jien ħallejtu. Kont dajfa wisq u ħallejtu jidħol f'ħajti u jagħmel li ħerba minnha, il-passat tiegħi, reġa' ġi jiġri warajja. U dak il-mistħu tritrat kien reġa' sar id-diskussjoni fuq fhom kulħadd. Irġaj bdejt naqra l-kummenti negattivi fuq il-Facebook. Kien hemm min kien kapaċi nissel war ta' klimi biss mhux ħażin. Kien hemm min kien iġbor kollox f'kelma waħda jħallini biha. U dan kollu kien idamdam kuljum kontinwament ġo moħħi. Ma konx naf x'qed jiġri madwari. Konniex biss f'moħħi, ma' sibijiet tiegħi. Sibijiet li bi żmien kienu qed jikrieħu. Jieħdu sura negattiva ħafna. F'moħħi kelli bħal siġra sewda kollha xew kufrijaj. Li jikbru jisawtuni blaħnina. Din is-siġra ta' sibijiet kienet dejjem tikber u għamlitni skjava tagħha. Qedlek tgħidli xejn, ma baqa xejn. Ix-xejn sar kollox għalija. Inti tafli mhux dawn bil-fors u tista' tieħu ħin kollu li trid biex nitkellmu. Imissa għal xejn, ma tista' tagħmel u tgħid xejn anqas. Ma nistax indawwar l-arloġġ lura. Dik ħadd ma jista' jagħmilha, imma nistgħu nħarsu l-quddiem minflok lura. Naf li ma tixtieqx li nkomplu nintaqgħu, imma jien nixtieq li nintaqgħu darb'oħra biex nagħlqu. Nagħmlu konklużjoni tas-sessjonijiet kollha li kellna. Jien se nagħtik appuntament għal ġimgħatej oħra fl-istess ħin. Mela, bħallum il-ħamis fl-10, tajjeb, narak. L-appuntament għall-ħamis wasal qatt. Il-counselor jaffa qed tistenna u l-karti tal-appuntament naħseb li hija mejta jew intilfet ma' imbarazz ieħor li kelli fil-basket. F'indeċiżjonijiet kollha li kelli kont deċiża minn ħaġa waħda. Ma kienx hemm iżjed fejn immur, għax ix naspira. Spiċċali l-ħon, il-ferħ, l-entużjasmu, kont inxift minn kull sinjal ta' ħajja. U la ma kienx hemm iżjed ħajja għalija, la ma kienx hemm iżjed avventuri xi ngħix, esperjenzi xi nġarrab, mela d-deċiżjoni ġiet weħidha. Il-lejl il kien wasal għalija u x-xemx ma kellha terġa' titlaqat. Issa stajt nistrieħa għal dejjem. Flejt wil ma kellu jispiċċaqat. Jien kon vjaġġatur ta' billej u l-lejl kien belani għal dejjem. Iva, bqajt naħseb fuq dak li jgħidli. Għidli jiżjed. Kienet ħaġa sabiħa li inti ma qtajtx qalbek minni. Kont rajt li kulħadd jaqbad miegħi u kont naħseb li ħadd uħadd iżjed ma' ħajati każi. Il-ġudizzju kont rajtu għalkemm kienu weġġani kuljum li jgħaddi. Mhux jien biss mister niġġudikak, huma ħafna dawk li jħobbu kif int. Taħseb? Inti tgħidli minn huma, aħseb xi ħadd li huwa ta' influenza pożittiva jew x'imkien li fih tħossok tajba. Forsi f'xi familjar jew ħabiba. Iva, issa qed niftakar. Amy kemm il-darba ġiet tkellimni fuq Facebook u dejjem ikollha affarijiet sbieħ xi tgħidli. Ma nafx kif jirnexxiela, imma dejjem tgħidli xi ħaġa pożittiva. Qed tara, hawn min għandu qalbu tajba u hawn min jista' jkun ta' support għalik. Tista' tħares se postijiet bħal Youth Club fejn ikun hemm bost attivitajiet li jafu jilaqgħuk ma' persuni ġodda wkoll. Anke jmiet mur il-Youth Club. Kemm il-darba tela xi ritratti online? Forsi nista' nkellimhom. Mhux idea ħażina, xejn ma jiġi faċli għall-bidu, iżda jmien qed tkun dik il-ħabiba li bis-saħħa tagħha tgħaddi minn esperjenzi ġodda. Grazzi ħafna talli jgħidli. Kulħadd jaf li l-ħajja ibsa, ma mhux kulħadd jinduna bl-opportunitajiet li toffrilna. Huma bost tal-ġranet li jidrisu qed u lanqas tilha żgħira ta' tagħmhom ma tkunsider fihom. Iżda m'hemmx lejl mingħajr nar. Wara kull lejl terġa' toħroġ ix-xemx. U anki jekk xi drabi d-dawl tagħha jkun fjak, jew ir-raġġi jitħabtu minn wara sħab oħxon, ippreżenza tad-dawl xorta hemm tibqa'. Il-lejl ikun għadda u l-ġurnata tkun bdiet. L-istess ħajjitna fija d-dlam u fija d-dawl. Iridu nkunu aħna li nħarsu sew lejn is-sitwazzjoni li qegħdin fiha.
Ma nieħdux deċiżjonijiet maġra u bla għal. Rridu nifmu sewx qed jiġri. Ma nħallu lil ħadd timexxina minn imneħirna u nkunu waqlin. Illum, anke l-oġġetti teknoloġiċi li nixtru nsejħulhom smart, li tfisser għaqli, moħħu jilħaqlu. Mela aħseb huwa aħna nixi nkunu smart. Li tkun smart mhix moda biss, hija għarfin tajjeb ta' kif għandek iddur ma' sitwazzjonijiet diffiċli li ssib ruħek fihom u toħroġ minnhom. Mimli grief, imma mimli bil-ħajja aktar minn qabel. Għalhekk jeżistu s-servizzi u siti online li joffru għajnuna bħal kellimni.com jew bi-smart online u s-sezzjoni tas-cybercrime fejn il-Pulizija tinvestiga każi relatati ma' abbuż fuq l-internet. Il-ħajja jaf tkun sewda bħal lej. Iżda jekk inħarsu sew lejn is-sema sew din hija, nsibu l-qamar li dawa l-immessi ta' sewda ta' fuq rasna. U dak il-iżgħar iswed, kun ħafna drabi mtaqqab toqob ċkejna li minnhom jaddiddaw tal-istilel fil-bogħod. Dik ix-xena sewda mhix monotona għal kollox, fiha wkoll id-daw tat-tama.